Jiena l-ħolma tiegħi li nżomm l-ambjent ta' pajjiżi nadif. Dinja l-ħolma ta' Clayton Borch, żagħżugħ ta' 22 sena li ma sbieħ is-sibt ma ħallix ix-xita taqtalu qalbu milli jibda jaħdem biex jara s-realtà. Clayton jixtieq li l-ambjent li jgħix fih ikun nadif u beda jmexxi bl-eżempju għaliex ġabar numru ta' persuni fosthom żgħażagħ ta' Mparu biex jgħinuh inaddaf it-toroq tal-Qajjenza, il-lokalità li fiha twilet trabba u għex. Viċ-viġinanzi għaw takeaways, nirrispettaw. Ma nerġux niklu għawek u nitfaw il-barza għawnek. Per eżempju, dal-għod iktar kmieni qabel, instabu l-fannijiet, instabu l-madum, instabu l-affarijiet tal-kostruzzjoni, nirrispettaw. Il-clean-up tas-sibt ġiet organizzata b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Żgħażagħ u l-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa. Dan fid-dawn li Clayton huwa wieħed miż-żgħażagħ li jaħdem mill-qrib mal-Aġenzija Żgħażagħ f'dak li jsejjaħ bħala detached youth work. Il-kunċett wara spjega Sean Buzuti, wieħed mill-youth workers, li jinżel fit-toroq ta' Birżebbuġa 6 sigħat fil-ġimgħa biex jiltaqa' maż-żgħażagħ. Ma nafx nagħmlu ma' daw żgħażagħ aħna nfittxu l-ewwel nett li nibnu rapport magħhom, rapport ta' fiduċja, bilan li huma mhux biss ikellmuna fuq dak li jixtiequ fuq l-aspirazzjonijiet tagħhom kif jistgħu ibidlu lil Malta u kif jistgħu ibidlu d-dinja wkoll, imma wkoll aħna nippruvaw nassistuhom fil-bżonnijiet tagħhom. Intant iż-żagħżugħ ħabriki temm b'appell skiet imma b'saħħtu biex inżommu l-ambjent li ngħixu fih nadif. Tħamġux.